Il-ġlied fil-Partit Nazzjonalista baqa' ma jaqta' xejn. Il-ħamis wara nofsinhar il-kap Bernard Grech kompla jgħid tiegħu fil-gwerra li għaddejja bejnu bejn l-eks viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo. Fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ħass li jkellu jkompli jimponi l-pożizzjoni tiegħu fuq dak li qal Robert Arrigo dwar ir-rapport intern mill-Kummissjoni Etika, Dixxilpina u Midja Soċjali tal-Partit dwar is-Sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenekadami. Huwa qal li dak li qal l-eks viċi kap nazzjonalista m'hawnx minnu. Mhux korrett li tgħid li Bernard Grech żammu milli joħroġ da għaliex ir-rapport tal-Bord tal-Etika u Dixxilpina ma qalux dak. Grech kienet tirreferi għall-akkuża ta' Robert Arrigo li sostna li l-kap żammistu r-rapport intern mill-Kummissjoni tal-Etika, d-Dixxilpina u l-Midja Soċjali dwar Enmeri Muscat Fenekadami. Dan ir-rapport sar wara li s-Sindku tan-Naxxar ġiet akkużata b'konflitt ta' interess u saħansitra ntalbet tirriżenja minn Sindku mill-kap f'Diċembru li għadda qabel ma ddiet minn proċeduri ta' dixxilpina. Robert Arrigo allega wkoll li Bernard Grech żamm mistur dan ir-rapport għax imbarazzaħ minħabba li r-riżultati tiegħu jġibu fix-xejn is-sejħa tal-kap innifsu biex Enmeri Muscat Fenekadami tirriżenja minn Sindku. Madankollu Bernard Grech anke fi stqarrija l-erba' filgħaxija farfar din id-deċiżjoni fuq il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista u fuq Robert Arrigo nnifsu. Huwa sostna li dawn ma jridux jevalwaw dan ir-rapport qabel elezzjoni ġenerali. Sorsi ta' News tal-Pjetà sostnew li dan se tasseħħ anke minħabba l-fatt li l-Partit Nazzjonalista ma ridx jidher iktar mifrut milli diġà kien fuq l-adba tal-elezzjoni. Intant Bernard Grech kompla jitfa' l-faħam fin-nar hekk kif botta ċara lil Arrigo sostna li mhux aċċettabbli li ssir ħsara lill-kap. Żgur li mhux aċċettabbli li nagħmlu ħsara lill-partit, nagħmlu ħsara lill-kap. Tal-ħamis kienet it-tielet okkażjoni li fiha Bernard Grech giddeb lil Arrigo. Wara li Arrigo sostna f'diskors waqt il-Kunsill Ġenerali li twarrab u għaġġoħ nisqrib il-kap Bernard Grech, dan tal-aħħar ħareġ mid-Dar Ċentrali u qal li dak li qal Arrigo ma hu veru xejn. Mu veru xejn. Arrigo mbagħad qal li Bernard Grech qed jikdeb b'dan tal-aħħar joħroġ stqarrija l-erba' filgħaxija li jwieġeb lil Arrigo u jerġa' jgħidlu li qed jikdeb. Quddiem dan kollu wkoll Adrian Delija kompla jesiġi li tintrefa' r-responsabbiltà u jittieħdu passi kontra dawk li weġġew lil Arrigo. Robert Arrigo għamel referenza għal nies li jurew naħseb disrispett totali u naħseb għandhom jittieħdu l-passi u r-responsabbiltà dwar minn aġixxa b'dak il-mod fil-konfront tiegħu.